Ġew imħabbra d-dettalji ta' żewġ avvenimenti kulturali ewlenin li se jsiru fil-Belt Kapitali Maltija. Iċ-chairperson tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta, il-VCA, Jason Mikallef, ta' dettalji tal-edizzjoni ta' din is-sena tal-Valletta Green Festival illi se jsir mit-30 ta' April sal-10 ta' Mejju, kif ukoll l-ewwel edizzjoni tal-kunċert ta' mużika popolari Maltija l-aqwa 20 tal-Maltin nhar 30 ta' Mejju fi Pjazza San Giorgio. Ġi spjegat li din is-sena l-Valletta Green Festival se jkun l-akbar wieħed il ġie organizzat mill-2014 fejn se ssir installazzjoni kbira ta' fjuri fid-daħla tal-Belt quddiem il-Parlament. Din ġiet fdata f'idejn Henry Gallia u tim tiegħu, l-istess illi kienu responsabbli għas-siġra tal-miliet ftit ta' xurilu. Mal-mikrofonu ta' One, Henry sostna li din se tkun sfida kbira sabiex titwettaq, iżda li jekk tirnexxi se tkun waħda spettakolari. Għanna 10,000 bukkett fjuri li daw b'xi mod jew ieħor iridu noqogħdu nwaħluhom wieħed biż-zip ties f'temp ta' kemm fadal 10-15 days. Jiġifieri it's a very big structure. Nista' nisvela kollox imma xi ħaġa grandjuża wkoll li ħankunu qed intellaw. Dan barra il-ġnien tal-ħolm fi Pjazza San Giorgio illi se jinkludi 12,000 fjura mit-siġra kbira u 4,500 arbuxelli. Il-kunċert ta' 20 tal-Maltin se jinkludi diski ta' bejn l-1975 u l-2005 li votaw għalihom il-pubbliku is-sena l-oħra. Jason Mikallef ħeġġeġ sabiex dak illi jkun jaħseb kmieni biex jekwista l-biljetti għal dan il-kunċert li minkejja li se jsir fi pjazza kbira illi tesa' ma' 3,000 ruħ, id-domanda hija waħda kbira. L-20 tal-Maltin l-idea kienet li ma nażilx il-kanzunetti jew it-tim ta' produzzjoni jew Paula Bela li se jkun id-direttur artistiku tal-kunċert, imma din kienet sit uffiċjali s-sena l-oħra ftaħnija għal xahrejn sħaħ apposta u l-Maltin ivvutaw għal 20 kanzunetta ta' bejn l-1975 u l-2005. Il-Ministru Owen Bonnici spjega li lan u l-Belt Kapitali tkun ukoll il-Belt Kapitali tal-Kultura u għalhekk qed jiġu organizzati daqstant varjetà ta' attivitajiet. Aħna rridu li l-poplu Malti u anke t-turisti li jżuru pajjiżna meta jaraw il-kelma Belt Valletta jaħsbu f'mumenti sbieħ li fihom jistgħu ikunu esposti għall-kultura tal-livell għolja ħafna.